Nadine! Kif aħna dak li qed li dakinhar kif inti? Vera, toġobni dijek. Fil-fatt, xi ħaġa l-iskantament imma bdejlek naraw ukoll anke mill-arkivi tagħna tal-poplu għaddew 15-il sena minn dil-kanzunetta. Arkivju kbir, 15-il sena, fil-fatt fis-sena 2000 kont klassifikajt fit-tielet post. Fit-tielet post, iva. Li kanzunetta li tintalab fuq radijiet sallum il-ġurnata, da popolari sallum il-ġurnata. Veru. Nixtieq ngħid grazzi lil Joe Frigieri u lil Dominic Gallia li għamlu din il-kanzunetta popolari li għenu lili wkoll biex in-nies kif qed tajjeb inti ħafna drabi meta narhom taf li ma' kanzunetta toġobni tiegħek. Ħafna vera toġobni. U dejjem isemmu din is-song. Mela fakkarkom il-lejla l-anja tal-poplu illum fil-fatt ħajsir il-festival u allura kif għadna kemm għadnilkom ukoll se jkun kantanti kollha hawnhekk magħna ħajparteċipaw il-lejla u hekk b'kursita kbira ħannaraw liema kanzunetta se tirbaħ il-lejla però fuq kollox dan il-festival isir xi ħaġa kbiberija baqda li kulħadd jingħaqad flimkien u jiċċelebra l-mużika Maltija ġifieri. Huwa festival sabiħ ħafna, il-fatt li jsir live, mużika live jiena lija hija plus kbira. Nammirhom immens u nawguralhom. Isma' jiena sirt naf ukoll naqra, naf li ħatibqa' magħna għax dal-waqt ukoll ser ikollna anke rebbieħa preċedenti bħal Filip Vella, Corazon li ħajkunu magħna wkoll u ħafna aktar kantanti li magħhom ħanitkellmu rigward dan is-suġġett, però jien sirt naf illi sirt pilota inti xi xejdu dik fuq il-baħar u qaluli. Iva, ilu ftit issa. Għandi l-liċenzja tal-baħar. Għandek il-qed issuq fuq il-baħar, ġvet naraw. Ma nistax ngħid qed insuq fuq il-baħar, ma xi kultant insuq fuq il-baħar. U kif esperjenza sabiħa di? Ejja, esperjenza sabiħa ħafna. Naħseb ili 3 snin issa jew forsi ftit inqas li għandi l-liċenzja. Tajjeb. Importanti. Tara ħin-nisa tagħna, mela dal-waqt ukoll din ħadkun magħna diskoprejnija wkoll ftit tal-żmien ilu, però fuq kollox forsi naftuħodni xi dawra bil-bowt. Mela lex darba. Mela hekk. Ngħid l-udjenza jiġu kollha, kieku krus irridu. Fosta l-udjenza kollha m'għandix, imma. Mela, ħankunu magħkom dal-waqt kif għattilkom ħalli nitkellmu għall-personality talk tagħna rigward il-mużika Maltija. Infakarkom il-lejla huwa l-festival tal-Lanja tal-Poplu u allura llum ċelebrazzjoni kbira ta' mużika Maltija, però mhux hekk
biss ukoll għandna l-kantanti kollha ukoll dan kollu minn ftit ieħor. U l-VIP lunch kif għadnilkom xi ħadd grupp mill-Firelight li ħajkun magħna u ħan niskopru kif bidlet ħajjita u x'ġara minn ħajjita. Insomma, dan kollu wara reklami.